Sinjuri, inselmilkom, nilqakom għal programm ieħor il-Vuċi tiegħek din il-ġimgħa ninsabu hawnhekk fi Strasburgu fejn matul din il-ġimgħa kellna sessjoni plenarja oħra fejn l-MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Ahmed Dimek kienu hawnhekk ħadu sehem f'diversi dibattiti u anke fil-votazzjonijiet li kien hawn diversi temi x'nitkellmu, però ma nistgħux ma nibdewx nitkellmu dwar dak li qed jiġri fir-Renju Unit, dak li qed jiġri fi Brexit, tajjeb ngħidu li ovvjament qed nirrekordjaw dan il-programm l-erba' filgħodu, ġifieri ftit sigħat wara il-vot fil-House of Commons fejn il-Parlament Ingliż ivvota b'qawwa kbira nistgħu ngħidu hekk kontra il-ftehim kif innegozjat mill-Prim Ministru Ingliż Theresa May u ftit sigħat qabel vot ta' sfiduċja fl-istess Prim Ministru li għandu jittieħed aktar tard fis-sigħat li ġejjin. David, jekk naħseb hekk hemm kelma waħda li tista' tiddeskrivi dak li qed jiġri bħalissa huwa chaos. Ħadd ma jaf x'ha jiġri mir-Renju Unit brabta mal-Unjoni Ewropea. Kemm temmen li Theresa May tista' toħroġ minn din il-kriżi politika? Ara Matthew, għandna sitwazzjoni diffiċli ħafna. Naturalment l-Ewropa taf xi trid, negozjajna kif taf tajjeb inti deal flimkien mar-Renju Unit. Dalgħodu kellna dibattitu fit-8:30 ta' dalgħodu importanti fil-Parlament Ewropew fejn smajna l-veduti allura tal-gruppi politiċi kollha u ta' Michel Barnier li jiena kelli l-opportunità li niltaqa' miegħu dwar dawk il-Maltin li jgħixu fir-Renju Unit u kif nistgħu nissalvagwardjaw l-interessi tagħhom. U dalgħodu fil-Parlament naturalment hemm ftit tal-konfużjoni, però konfużjoni mhux ġejja mill-Unjoni Ewropea. Jiġifieri illum għandek sitwazzjoni fejn il-Parlament Ingliż irid jiddeċiedi x'jrid jagħmel. Jekk imurx bid-deal li diġà nnegozjajna, illi fil-fema tiegħi jiena dan l-arranġament illi issa għandna qudiemna ftit li xejn jista' jinbidel, jiddeċiedu jekk joħorġux mingħajr deal, ma jitilqu mill-Unjoni Ewropea mingħajr ma jkun hemm arranġament u dan jkun ta' dannu kbir ħanajdu kollox għall-Unjoni Ewropea imiktar għar-Renju Unit. Jew inkella jridux illi jkollhom xi tip ta' arranġament bħal manda Norway jew l-Iżvizzera, jew inkella jridux illi jsir referendum ieħor. Issa jiena qabel ġejta u mort nara s-sit tal-YouGov illi huwa hija kumpanija stabbilita illi tagħmel is-surveys u rajt illi 47% llum tal-Ingliżi jaħsbu li għandhom jaqbgħu, mentri 41% tal-Ingliżi għadhom jemmnu illi għandhom jitilqu. Surveys jitkellmu wkoll fuq kemm nies iridu referendum ieħor. Jiġifieri il-verità s-sitwazzjoni hija fidejn il-Parlament Ingliż issa. U jiena naħseb illi il-poplu Ingliż nixtieq anzi għandu jerġa' jingħata l-opportunità li jagħżel. L-Ingliżi huma l-istorja tagħhom għandhom storja ta' demokrazija. Mela allura naħseb kieku nkun jien immur nerġa' lura għand il-poplu Ingliż ngħidhom isma' l-għażla li għandna qudiemna huwa jew li naċċettaw dan id-deal illi fil-fema tiegħi huwa deal tajjeb, jew inkella għandniex nieqpaw fl-Unjoni Ewropea jew mmorru għal xi arranġament ieħor. Dejjem insostni illi llum il-ballun jinsab f'saqajn il-poplu Ingliż. L-Unjoni Ewropea preparata għal kull eventwalità, naturalment ma nixtiequx li l-Ingilterra titlaq mingħajr ma jkollha arranġament. U naturalment aħna demokratiċi, nirrispettaw l-għażla li għamel il-poplu Ingliż. U naturalment illum qabel għada għaliex qed nagħmlu dannu għall-ekonomija mhux biss tar-Renju Unit imma anke tal-Unjoni Ewropea llum qabel għada jrid ikun deċiżjoni dwar x'ħajkun il-pass li jmiss. Roberta, di l-inċertezza kif taħseb li jħarsu lejha Maltin? Apparti mill-poplu ġenerali li jsegwu l-aħbarijiet eċċetera, imma forsi min għandu raba jistudjaw jew jaħdmu fir-Renju Unit, jew businessmen li jesportaw l-affarijiet li r-Renju Unit ma jafux xa jiġri, kif spjega David, l-avenues isa għadhom miftuħin kollha. X'tista' tfisser għal min qed isegwina? Dawn il-jiem wara il-vot ta' sekċar tal-bieraħ fil-Parlament Ingliż fejn Theresa May tilfet biktar minn 200 vot, juru li hemm instabilità u inċertezza kbira. Aħna ninsabu ftit ġimgħat qabel D-Day, il-ġurnata li fiha suppost ir-Renju Unit kellha titlaq mill-Unjoni Ewropea bil-ftehim dwar ser jiġri
b'daw kollha li jaħdmu u jgħixu l-Ingilterra, min għandu il-business mal-Ingilterra, jena tkellimt ukoll ma' dawk li jimportaw il-karozzi mill-Ingilterra, ser jiġri għal dawk kollha li jistrieħu fuq is-suq Ingliż biex idaħħlu l-karozzi f'Malta. Ser jiġri minn dawk l-istudenti Maltin u Għawċin li bħalissa qed jistudjaw jew qed japplikaw biex imorru jistudjaw jibdew il-korsijiet tagħhom f'Ottubru li ġej. X'ser jiġri wkoll għal dawk l-Ingliżi kollha li jgħixu Malta. Xer ikun l-istatus tagħhom għawdex hemm komunità b'saħħitha ta' dawk il-persuni ser jiġri minnhom. Jiġifieri dawn huma kollha mistoqsijiet li sal-lum taħseb li kważi iżjed minn sentejn minn mindu seħħ ir-referendum fejn il-poplu Ingliż iddeċida li l-Renju Unit għandha titlaq mill-Unjoni Ewropea. Sal-lum suppost ftehimna kollox, imma kollox hemm chaos kbir. L-oppożizzjoni laburista Ingliża mhijiex pożizzjoni laqqas li tigverna, il-sitwazzjoni tagħha mhijiex ċara laqqas dwar il-Brexit u allura għalhekk hemm domanda li dejjem qed tikber biex ikun hemm referendum ieħor. Da ma jfissirx li inti ser tkun qed tħassar ir-referendum ta' qabel, imma inti għandek sitwazzjoni fejn l-inċertezza tant kbira li tant hemm nies li vvutaw biex ir-Renju Unit jitlaq u llum qed jgħidu imma forsi għamilna żball, imma fl-istess ħin ukoll hemm nies li għadhom jemmnu li r-Renju Unit għandu bħala pajjiż jitlaq mill-Unjoni Ewropea. Laqqas biss tkellimna wkoll dwar l-Irlanda, jiġifieri hemm kwistjonijiet kbar dwar ser jiġri bejn il-fruntiera fit-tramuntana tal-Irlanda fejn hemmhekk għandek fruntiera esterna tal-Unjoni Ewropea. U hawn da kollu li hawnhekk fil-Parlament Ewropew qed niddiskutuha, il-messaġġ tagħna bħall-Unjoni Ewropea huwa aħna maqudin. Issa sta għar-Renju Unit biex naraw ser jiġri x'inhu il-pass li jmiss. Żgur iżda li fil-ġimgħat li ġejjin li sal-aħħar ta' Marzu mhux ser ikun hemm deċiżjoni ċara dwar ser jiġri, din mhijiex tajba kemm għall-ekonomija tar-Renju Unit kif ukoll għaż-żona euro, in-nies iridu stabilità. U allura kulħadd naħseb xi ħin għandu bżonn li l-Prim Ministru Ingliż li laqas ċar jekk il-Prim Ministru qiegħda tibqa' Theresa May għax qaltilna wara li kien hemm vot ta' sfiduċja fiha li rebħitu bħala kap li mhijiex ser twassal jew ser tagħmel il-kampanja li jmiss għall-Partit Konservattiv l-elezzjoni ġenerali. Jiġifieri il-Partit Laburista huwa wkoll f'inċertezza kbira, jiġifieri hemm kwistjoni fejn aħna qed inħarsu lejn Renju Unit li dejjem konna nħarsu lejh bħala pajjiż mexxej fl-Unjoni Ewropea u issa qed jużola ruħu fil-marġini tal-kontinent tagħna imma b'soba kbira tista' tgħid meta nħarsu lejn dan kollu. Francis, inti wkoll kont il-kellim tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Komitat tal-Affarijiet Legali. Ara meta nafu l-Renju Unit inċertezza, però l-Unjoni Ewropea, għax naħseb anke fuq livell uman tibda taqbżilha issa kemm ħandumu il-kelma nilagħbu qisu sejrin ġejjin, kif qed tħares lejha il-mexxejja Ewropej. Roberta qalet li orrajt l-Unjoni Ewropea l-pajjiżi l-oħra huma maqudin. Forsi għal darba ir-Renju Unit irnexxu li jaqatil kulħadd, imma se nibqgħu għaddejjin ma nafux xejn jiġri. Bla ebda dubju l-iktar sentiment li qed tesprimi l-Unjoni Ewropea kemm bħala Unjoni sħiħa u anki jekk tara diversi reazzjonijiet li kien hemm diġà, pereżempju mill-President ta' Franza, mill-Italja, mill-Awstrija, mill-Ġermanja. Inti tara din is-sejħa li issa hemm bżonn li nkunu ċari ser jiġri. Jiena insostni fuq il-kunċett li l-Unjoni Ewropea tibqa' dejjem miftuħa u tibqa' dejjem tirrispetta dak li l-poplu tar-Renju Unit irid jiddeċiedi, imma jrid jiddeċiedi. U hawn naqbel ma' dak li qal David fis-sens li naħseb li l-aħjar mod kif dan is-sitwazzjoni tkun riżolta huwa li l-poplu fir-Renju Unit jgħid issa naf il-fatti kollha. Mela dan hu il-mument li ikolli referendum ieħor. Imma trid tkun għażla ċara. U għażla ċara il-vantaġġ anki għall-Prim Ministru tar-Renju Unit jekk trid tieħu din l-opportunità allura. Huwa li dak ikun vot li nifhem jien jorbot imbagħad il-kun min qiegħed fil-Parlament Ingliż. U dan għaluh diversi deputati fl-Ingilterra aħna lesti nintrabtu ma' deċiżjoni ċara. Issa jkun hemm min jgħid imma aħna għandna nagħmlu referendum ieħor wara l-ewwel referendum, il-verità hi tant hemm illum informazzjoni ġdida, tant hemm fatti fuq ix wieħed jiddeċidi li fil-verità dan ikun l-iktar proċess demokratiku. Kiteb f'dan is-sens reċentement fil-Sunday Times tal-Ingilterra John Major, l-ex Prim Ministru tal-Ingilterra. Jiġifieri
naħseb li di l-għażla, però din hija għażla li il-gvern, l-istrutturi issa bid-diffikultajiet kollha li hemm bħalissa ġewwa Renju Unit iridu jiddeċidu. U interessanti fuq dan il-punt li meta ttieħed dan il-vot storiku, ġifieri telfa kbira bħal daqsdita, telfa ta' 230 vot differenza. Fir-Renju Unit kienu qed jippruvaw jagħmlu kalkoli qabel ta' meta l-aħħar kien hemm. Jridu jmorru lura 70 sena jew iktar u laqqas kienet ta' din l-iskala. Dan huwa storiku. U interessanti reazzjoni għal dak il-vot, reazzjoni immedjata ġewwa Londra. L-ewwel reazzjoni tal-poplu barra li allura ħareġ jgħid iva mela dan hu l-mument fejn aħna ninsistu għat-tieni referendum. U interessanti anki x'ġara għalmenu fl-immedjat fuq il-valur tal-isterlina li telat mhux niżlet għaliex ħafna qed jorbtu issa dak il-vot mat-tama, ħansejħilha tama issa ta' li l-poplu jarġa' jieħu jiddeċidi jagħmel għażla ċara. Kif qalet Roberta, naturalment mill-attana aħna rridu nħarsu mbagħad b'attenzjoni li kif da jolqot lilna. Eluf ta' Maltin jew jistudjaw, jew jaħdmu, jew b'kuntatti kummerċjali ġewwa l-Ingilterra. Il-kummerċ minn hawn. U da jfisser li irridu nirregolaw is-sitwazzjoni fil-kommenti u l-President Macron irrefera anki għad-drittijiet ta' l-ajruplani li jinżlu l-Ingilterra jew li mill-Ingilterra jinżlu fl-Ewropa. Ġifieri ma jistax ikun li nibqgħu f'sitwazzjoni ma nafux ser jiġri l-għada ta' 29 ta' Marzu. Anki l-intervent ta' Manfred Weber li huwa il-kap tal-grupp tagħna fil-Parlament Ewropew, il-kandidat tagħna wkoll għall-Presidenza tal-Kummissjoni, għamel din l-enfasi fid-dibattitu. Hija nħarsu id-drittijiet taċ-ċittadini tal-kumpaniji Ewropej u gwalment, naturalment, ta' dawk Ingliżi fil-pajjiżi tagħna. Tajjeb, ħanħallu daqsxejn Brexit hemmhekk ovvjament fil-ġranet li ġejjin żgur li se nkunu din nisimgħu ħafna iktar żviluppi brabta ma' dan is-suġġett. David, se nkellmek dwar xi ħaġa oħra din il-ġimgħa is-sit The Shift News żvela diversi aħbarijiet ġodda nistgħu ngħidu hekk brabta mal-bejħ tal-isptarijiet Caringrek, St. Luke's u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Aħbarijiet illi ikomplu jpoġġu del ikra fuq dan id-deal illi sar mill-Gvern Malti b'mod partikolari mill-Ministru Konrad Mizzi. Il-poplu Malti u dawk li tisegwuna, kif jistgħu serħu rashom? Aħna soltu nitkellmu ħafna drabi dwar ser fl-enerġija, però issa jidher li hemm mistoqsijiet ukoll dwar ser anke fis-servizz tas-saħħa. Kif nistgħu niddefendu l-poplu Malti minn dawn it-tip ta' deals? Xokkanti. U rrid l-opportunità li nirringrazzja lis-sit The Shift u lill-medja f'Malta li qiegħda segwi dan l-iskandlu kbir b'attenzjoni partikolari. U bażikament qegħdin ngħidu li l-gvern tagħna bih dawn l-isptarijiet b'xejn. Aw qegħdin ngħidu illi hemm kumpanija privata illi ngħatat 50 miljun minn Konrad Mizzi għal xejn. Illi wara li ħadet dak li ħadet dil-kumpanija u spiċċajna għandna ħofra f'Għawdex, dil-kumpanija żarmat u tilqetlem. X'ħal poplu Malti? Maħa assolutament xejn. Dan huwa ser sfaċċat mill-poplu Malti u għandek l-istess ministru li issa għandu storja ta' dawn il-kontratti u issa nafu għalfejn il-kontratti ma rridunix narawhom, issa nafu għalfejn il-kontratti kienu mottijin li ppreżentaw fil-Parlament għal-ġieħna ta' pajjiżna, issa nafu għalfejn għandna servizz ħażin ħafna għall-awċin. Nafu bl-inċident li sar dal-aħħar li pazjent imut sempliċement għax ma kienx hemm il-helikopter qed jaħdem, dan hu laħadna minn dan id-dil. U allura jagħmel tajjeb il-Partit Nazzjonalista l-Oppożizzjoni illi permezz tal-kap tiegħu mar il-qorti biex din il-verità toħroġ u jrid il-gvern jara kif se jirrevoka dan it-telf li għamel il-poplu Malti. Ġifieri hawn x'ħanagħmlu issa nħallu kollox għaddej. Naturalment il-Viċi Prim Ministru Chris Fern donnu ma taħx palata lill-Ministru Konrad Mizzi, però dan mhux biżżejjed. Aħna rridu naraw illi dan id-deal jiġi revokat. Ma jistax ikun il-poplu Malti jisteraq 50 miljun euro u 50 miljun taf x'konna nagħmlu dal-proġett tal-housing illi ilu ġej u li s'issadu ma sarx, dawn it-toroq li kellna suppost insix fl-aħħar elezzjoni ġenerali kellna premessa li se nbidlu t-toroq ta' Malta u Għawdex kollha
Inti qed tarahom daw it-toro għax jiena mhix qed narahom. Jiġifieri il-problema ta' traffiku li għadhem. Nistgħu nsolvu ħafna problemi. X'inhi ma ir-raġuni illi llum għandna dawn il-fatti qudiemna, għax dawn fatti mhux allegazzjonijiet. Fatti qudiemna ta' serq mill-flus tal-poplu Malti Wawċi minn kull ċittadin illi hu onest, illi jħallas it-taxxi kull meta nżurna ħallas. U wara dan l-iskandlu, il-gvern laqas biss jitkellem. X'ħan nagħmlu b'dan id-dil? Aħna rridu nkunu nafu l-verità. U nispera li din id-darba l-qrati f'pajjiżna, tajjeb, u toqgħod attent x'ngħid, nispera li qrati f'pajjiżna din id-darba jidħlu fid-dettall, jagħtu saħħa mhux lill-politiku imma lill-poplu Malti Wawċi hemm barra. Il-qrati għandhom responsabilità f'pajjiżna mhux lejn il-gvern jew lejn l-esekuttiv. Il-qrati għandhom u għandi rispett kbir lejn il-qrati, għandna storja ta' ġudikatura li kienet tagħmlilna onur u nispera li jekk neqpaw. Ir-responsabilità hija lejn dak il-ġurament li huma ħadu u lejn ħadd iktar. U allura nispera li dawn l-allegazzjonijiet jittieħdu bis-serjetà, dawn il-fatti jittieħdu bis-serjetà u naraw li dan il-kuntratt jiġi revokat llum qabel għada jew min seraq irid jerġa' jagħti dak il-flus lura lejn il-poplu Malti. Roberta, aħbar li żgur li forsi jibda Malti Wawċi ma ħagost bija din il-ġimgħa kienet il-Kummissjoni Ewropea bħal donnu qed tmur fid-direzzjoni li tneħħi l-vito f'temi u f'liġijiet li għandhom x'jaqsmu mat-tassazzjoni. Aħna Malta u intom 3 MPs dejjem tkellimtu b'vuċi waħda, kontu l-vuċi tal-poplu Malti u Wawċi u anke tan-negozjanti illi s-sistema tat-tassazzjoni għandha tibqa' deċiża mill-Gvern Malti, kun min ikun dakinhar fil-Gvern. Kif issa quddiem anke din l-imbottatura minn ħadd il-Kummissjoni Ewropea se tkomplu tiddefendu l-isem Malta? Din hija inkwetanti ħafna u nittama li Joseph Muscat ma jużax il-ħbiberija tiegħu mal-President Juncker meta jaqbillu, imma speċjalment f'din is-sitwazzjoni. Hawnhekk għandek argument li ilu jiġi tista' tgħid użat fil-kuruturi missa b'mod li sjed mod sfaċċat li inti għandek pajjiżi kbar li jaħsbu li għandhom jieħdu miżuri biex l-suq ta' Malta ipoġġu jiġifieri impatt negattiv enormi fuq. Hawnhekk inti għandek xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien iġġieled għaliha ħafna qabel ma dħalna fl-Unjoni Ewropea, li fl-erja tat-taxxa kull pajjiż iżomm il-possibilità li jkollu l-esklusività fuq. Għalfejn qed ngħidu hekk għaliex ma jaqbilx tista' tgħid il-pajjiżi l-oħra li Malta tibqa' kompetittiva. Jgħidu iva pajjiż żgħir nistgħu nagħmlu li rridu, aħna nistgħu nużaw is-saħħa tagħna fl-Unjoni Ewropea. Inti għandek il-pajjiżi kollha li għandhom is-saħħa relattiva tagħhom, jiġifieri Ġermanja għandha X amount of voti, il-Polonja għandha dak in-numru, Franza u Spanja, mbagħad għandek il-pajjiżi żgħar inkluż Malta. U aħna tlieta fil-grupp tal-Partit Popolari Ewropew ilna David Mimindu ilu membru ta' dan il-Parlament tant ħadem u aħna li dejjem bħala delegazzjoni tant ħdimna li fil-grupp tagħna kull meta ikun hemm xi attentat biex jitneħħa l-vito, jiġifieri jitneħħa l-possibilità li Malta timblokka attentati biex lilna jagħmlu l-naħsara kbira, aħna ninaqdu immorru għand il-grupp tagħna u nikkonvinċuhom. Jgħidulhom le, fuq dan ma tistgħux aħna ngħinukom fuq tant affarijiet oħra, imma fuq dan il-qasam intkom ma tistgħux tindaħlu. It-trattat jgħinna, aħna ġieli morna fil-qorti tal-Unjoni Ewropea, fil-qrati Maltin biex niżguraw li dan ma jiġrix. Il-verità hija imma li fil-grupp tas-Soċjalisti fejn hemm Alfred Sant, Marli Mizzi u Mirjam Dalli, is-sitwazzjoni hija kompletament differenti. Hemmhekk id-delegazzjoni Laburista titlef meta tipprova tagħmel dan l-argument, il-Prim Ministru ma' sħabu jitlef meta jagħmel dan l-argument u li kieku ma jkunx għall-grupp tagħna li nagħmlu l-argumenti tagħna u niddefendu l-interess ta' pajjiżna, kieku kellna liġijiet hawnhekk li għaddew li jgħidu li Malta hija tax haven. Kieku kien hemm rapporti li kienu jgħidu li Malta hemm affarijiet li għandhom jitneħħew. Dan huwa allarmanti ħafna u hawnhekk nerġa' ngħid li l-Prim Ministru u l-Ministri kollha
jaraw xar jagħmlu biex jikkonvinċu lil sħabhom fil-Kunsill għax hawnhekk aħna nirbħu bis-saħħa tagħna ma fil-Kunsill tal-Ministri u fil-Kunsill Ewropew hemm bżonn li l-Prim Ministru sħabu jgħidu lill-Ministri l-oħra, lill-Prim Ministri l-oħra li din hija inaċċettabbli għaliex ħanajdlek Mattju ħanamilha ċara. Jekk xi darba il-vito tagħna, id-dritt tagħna esklusiv jiġi mittifes, allura dan kollu s-servizzi finanzjarji kollha, il-servizzi tal-gaming, il-vantaġġi li aħna nagħtu lil barranin biex jiftu kumpaniji biex jimpjegaw Maltin, biex ikunu jistgħu ipoġġu ħafna miljuni u miljuni ta' euro fl-ekonomija tagħna, dan kollu jisparixxi u dawn il-kumpaniji imorru f'postijiet barra mill-Unjoni Ewropea. Dan u dak għalhekk il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista tant kienet tajba li rajna fejn nistgħu nkunu kompetittivi, kif nistgħu nużaw ir-riżorsi limitati li għandna bil-ħidma taż-żgħażagħ tagħna li ħloqna jobs ġodda, ħloqna niches ġodda u għadna qed noħolquhom, imma dan kollu jisparixxi jekk il-Kummissjoni Ewropea u l-ħbib ta' Joseph Muscat ma jagħmlux dak li għandhom jagħmlu u jissalvagwardjaw l-interessi anke tal-pajjiżi li żjed żgħar bħalma f'dan il-każ huwa Malta. Francis, ħafna drabi titkellem dwar l-edukazzjoni u fl-aħħar jiem, sfortunatament ħanajtek smajna baħbar fej l-Union tal-Allima f'Malta għamlet studju, riċerka fej sabet li 90% tal-Allima Maltin Mawċin xi darba jew oħra kellhom xi forma ta' aggressjoni fl-iskola fuq il-post tax-xogħol. Numru kbir ħafna, naħseb numru kważi esaġerat jiena. X'għandu jagħmel il-Gvern biex jassigura li meta kull filgħodu l-Allima jmorru fuq il-post tax-xogħol iħossuhom safe, mhux iħossuhom li jista' jiġilhom xi ħaġa? Iva, il-suġġett tal-edukazzjoni huwa wieħed li jinsegwi bl-aktar mod regolari anke għaliex fil-Kumitat tal-Kultura nitkellmu u nkopru wkoll il-qasam ta' l-edukazzjoni. U dan l-aħħar konna qed nitkellmu fuq il-proċess kif l-edukazzjoni timmodernizza dejjem iżjed. Kont qed nieħu sehem f'dawk id-diskussjonijiet u allura kelli diġà f'Malta laqat ma' għalliema f'livelli differenti minn skejjel primarji, sekondarji, mill-università u anki mal-MUT. U allura qed ngħid li meta ħarġet din l-istatistika li taw l-Union tal-Allima f'Malta ma kontx sorpriż. Għaliex wieħed mill-elementi prinċipali li kont qed nisma' huwa dwar l-aggressjoni li għandek kontra għalliema minn numru ta' studenti, minn ġenituri tagħhom, u li da żgur ma jawgurax tajjeb għal proċess tal-edukazzjoni. U llum da naħseb huwa rifless f'Malta f'element ieħor. Kemm qed jinstab diffiċli biex jidħlu nies ġodda fil-professjoni biex jagħmlu. Għandek l-ewwel il-fatt li mhumiex mogħtija kumpens xieraq għal dak li huma jagħmlu. Wow, qed nitkellmu dwar dak li huwa fl-aħħar mill-aħħar marbut mal-istess proċess tal-formazzjoni tat-tfal, tal-formazzjoni ta' ġenituri futuri, marbut anki ma' sens ta' valuri f'Malta, u għalija hu suġġett iva inkwetanti ħafna. Issa fir-rapport li ħdim fuq u marbut mal-immodernizzar tal-edukazzjoni daw l-appelli saru wkoll. Il-ħtieġa li narfu aħjar lill-allima, il-ħtieġa li jkunu kompensati aħjar, il-ħtieġa li jkunu parti mill-proċess ta' deċiżjonijiet iktar minn qatt qabel, imma inutli da niddiskutuh u ngħadduh biss fil-livell tal-Parlament Ewropew. Dan imbagħad imur għand il-Kummissjoni u jispiċċa għand il-gvernijiet tal-membri stati u allura wkoll għand il-Gvern ta' Malta u l-Gvern ta' Malta jrid jieħu pożizzjonijiet iktar ċari għaliex l-ewwel reazzjoni tal-Ministru tal-Edukazzjoni u iva aħna żidnija ta' is-sigurtà fl-iskejjel u mbagħad qal imissa se nagħmel sistema kif tirrapporta online. Irridu immorru ferm u ferm aktar minn hekk għaliex l-għalliema tagħna jistħoq ilhom ferm aħjar. Tajb, baqanna 30 sekonda kull wieħed l-aħħar mistoqsija għaliex ovvjament il-ħin jgħaddi malaj. Vera David, inti torta Brexit. Din is-sessjoni plenarja għamilt żewġ diskorsi hawnhekk fil-Parlament Ewropew anke bħala koordinatur fil-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u x-Xogħol dwar żewġ fondi mill-Fond Soċjali Ewropew u l-Fond Globali Ewropew. X'inhu ma dawn il-fondi u l-poplu Malti għawċi kif jista' jgawdi minnhom? Propju ħan votaw minna ftit ieħor fuqhom daw żewġ fondi. Naturalment għandek il-Fond Soċjali Ewropew li huwa kruċjali u koordinajt mar-rapporter tiegħi biex naraw kif dawn il-fondi jaslu għal iktar nies, għand ħaddiema, għand min iħaddem biex kollhom sistema adekwata ta' supply u demand.
kif ukoll naturalment għamilna investiment kbir fil-qasam tal-edukazzjoni li semma Francis, ħajkun kruċjali. Daħħalna wkoll l-ewwel darba Child Guarantee, ġifieri għajnuna partikolari għat-tfal fl-Unjoni Ewropea kollha huwa fond li għandu jintuża u għandna nagħmlu iktar faċli għall-Istati membri kif qalet Roberta propju il-ġimgħa l-oħra. Il-fondi għandhom ikunu hemm aċċessibbli u faċli biex tużhom. Għax ninukli nagħmlu fondi li mbagħad bil-burokrazija tagħhom ifixklu milli jintużaw u fond ieħor huwa l-European Globalization Fund illi qiegħed hemm mhux biex jintuża għat-tul, qiegħed hemm f'meta jkollok kriżi ekonomika jew finanzjarja, ħaddiema jispiċċaw bla xogħol u allura rridu ngħinuhom immedjatament b'taħriġ jew kellha biex ngħinuhom jiftħu kumpaniji kif isirġieli f'Malta biex jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Emenda importanti li nispera li tgħaddi huwa l-ammont ta' impjegati fil-kumpaniji li minn 500 qabel biex tikkwalifika għal dan il-fond li tikollok 500. Ħanniżluha għal 250. Jiena nispera li din l-emenda tgħaddi għal pajjiżna tkun kruċjali għaliex il-kumpaniji tagħna huma żgħar u mhumiex kbar u allura il-fond jista' jkun utilizzat iktar, nisperaw li le, għax kella jkun ifisser li għandna ħaddiema li ġew mkeċċija mill-post tax-xogħol tagħhom, imma jekk jiġri dan ħajkonna safeguards biex dan ikun jista' jsir. Tajjeb, Roberta, ħankellmek dwar il-pensjonijiet, mod partikolari il-pensjonijiet ta' dawk li kienu jaħdmu mas-servizzi Ingliżi diversi snin ilu, tema li inti wkoll battitra l-Kummissjoni Ewropea tistaqsi x'se jsir minħabba din l-inġustizzja. X'inhi din l-inġustizzja u x'temmen li tista' tagħmel Kummissjoni Ewropea? Jiena bħala Viċi President tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet ġew qudiemi jekk kif ġejt eletta numru ta' petizzjonijiet minn rappreżentanti ta' pensjonanti li kienu jaħdmu ma' servizzi Ingliżi u gvern wara gvern kien wedhom li ser jagħtihom kumpens għal dak il-flus li huma qatt ma ħadu u sal-lum dawn għandhom jieħdu eluf u eluf ta' euro. Mhux huma biss, ġifieri minn mindu ħarġet din l-aħbar hemm ukoll dawk il-persuni li kienu jaħdmu ma' ċivil qabel il-1979 u għal dawn il-persuni fejn fi żmien kien intuża l-argument li għaliex il-pajjiż kellu bżonn il-flus jew għaliex il-pajjiż ma kienx f'qagħda ekonomika tajba, illum dak l-argument m'għadux irreġi. U kien hemm kawża li nġibet mill-Kummissjoni Ewropea kontra il-Gvern Malti, dak iż-żmien ir-rimedji li kienu identifikati minn dik il-kawża kienu li l-Gvern Malti jrid jinnegozja mal-Gvern Ingliż għal dawn il-persuni li kienu jaħdmu ma' servizzi Ingliżi, imma sal-lum dak il-ftehim ma sarx, il-Gvern Ingliż huwa mhuwiex lest li jinnegozja jew jekk hemm negozjati ovvjament minħabba l-Brexit din ħeser tkun mistoqsija kbira u li waħda li rridu nistaqsu. Allura jiena mort niltaqa' mal-kummissarji inkarigati, iltqajt ma' direttorati differenti fil-Kummissjoni biex nara eżattament għal dan l-eluf ta' persuni kif ser b'xi mod nirrettifikaw din l-inġustizzja storika. Hemm ħafna, ġifieri minn mindu ħarġet bdew jikbuli ħafna nisin ukoll batejt minn din l-inġustizzja kif nistgħu u aħna wkoll bħala oppożizzjoni għamilna PQs fil-Parlament Malti biex naraw ser isir. Gvern wara gvern ipprova jirranġa ftit imma biex issir soluzzjoni li dawn il-persuni ma jkunux għamlu 30-40 sena jissiltu għal xejn għad baqalna. U allura dik hija xi ħaġa li nemmen li peress li għandu l-angolu Ewropew għaliex qed niddiskutu wkoll mar-Renju Unit u l-gvern tiegħu irridu bħala membri tal-Parlament Ewropew fir-responsabilità tagħna inġibu għall-attenzjoni tal-Kummissjoni Ewropea u l-istituzzjonijiet oħrajn. Tajjeb, fl-aħħar net Francis, il-kondizzjoni tad-disleksja inti qed tinsistu wkoll li nagħtaw aktar fondi u riżorsi b'mod partikolari għall-istudenti li jkunu fl-iskejjel f'Malta u f'Għawdex u kellek laqgħa wkoll mal-specific learning difficulties. Fiex kienet tikkonsisti din il-laqgħa? Iva, din hija laqgħa li jiena ħadd gost nagħmel mal-SPLD fil-taqsima tal-edukazzjoni. L-ewwel qed irid nirringrazzja lil kull min jaħdem f'din it-taqsima lil Dr. Christine Ferman u lil impjegati u għalliema kollha li qegħdin hemmhekk. Orewni x'huma qegħdin jagħmlu biex jgħinu studenti li jkollhom id-disleksja f'Malta. Nitkellmu bħal pajjiżi Ewropej oħra madwar 10% meta minna kalkolu kemm hemm studenti Maltin mill-quta qed nitkellmu fuq aktar minn 1000. Naturalment daw għandhom bżonn aktar riżorsi.
daw għandhom bżonn aktar riżorsi u jiena kont ħadd l-inizjattiva biex jibda il-proċess ħan adottaw iċ-Charter Ewropea fuq id-Disleksja flimkien ma' Roger Broadbent li jirrappreżenta l-Istitut tad-Disleksja fil-Renju Unit. U naħseb li allura issa biex ngħidlek hemm iktar għarfien ta' din is-sitwazzjoni. Però biex narġa' niġi għal każ direttament f'Malta, informawni li għandek 17 il-għallim li allura jduru minn skola għall-oħra biex ilaħqu mal-ħtiġiet ta' dawn aktar minn 1000 student. Huwa ċar li mhux biżejjed. Huwa ċar li għandhom bżonn aktar riżorsi. Sa huwa tajjeb nagħmlu l-appell fil-livell Ewropew, aktar riċerka, aktar fondi, imma fl-aħħar mill-aħħar dan irid isir ukoll fil-livell nazzjonali. Jiġifieri fil-livell nazzjonali hemm din il-unit, hemm nies jaħdmu, hemm nies dedikati, nappella lill-Gvern biex isaħħaħha dik il-unit u biex jagħtiha aktar attenzjoni. Għaliex kull tifel, kull tifla li jkollha dil-kondizzjoni u li wieħed ma jirrikonoxxihiex tkun qed titlef opportunità ta' persuni li ħafna drabi jkunu mill-aktar intelligenti, mill-aktar kreattivi u jistgħu jimxu l-qudiem flok jitħallew u jiġu emarġinati il-bot minn ħaddieħor. Tajjeb ħafna grazzi Francis, Roberta u David, aħna ġejna fit-tmiem il-programmi ieħor il-Vuċi tiegħek, nkunu magħkom bi programmi ieħor b'edizzjoni oħra aħna il-ġimgħa d-dieħla. Sa dakinhar insellmilkom.